L-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa tqis is-sewqan taħt l-influwenza tal-alkoħol bħala wieħed mill-fatturi ewlenin ta' riskju għall-imwiet f'inċidenti fit-toroq. Madwar 25% tal-imwiet fit-toroq kollha fl-Ewropa huma relatati mal-alkoħol. L-imwiet kaġun ta' inċidenti ta' traffiku f'pajjiżna żdiedu b'46% matul il-perjodu 2010-2017, għal kuntrarju ta' tnaqqis medju ta' 20% madwar l-Unjoni Ewropea. Dan apparti li l-testjar tal-fertilizer mill-Pulizija ta' Malta juri livellu li ta' testijiet pożittivi. In-numru totali ta' testijiet li jsiru kull sena jibqa' madankollu baxx meta mqabbel mal-Unjoni Ewropea. Doctors for Road Safety permezz ta' dokument qed jirrakkomandaw diversi proposti sabiex tiġi indirizzata din il-kwistjoni. Dawn jinkludu nfurzar akbar tal-liġi dwar is-sewqan taħt l-effett tal-alkoħol, taħriġ mill-ġdid ta' uffiċjali tal-infurzar, it-testjar tal-livelli ta' alkoħol fid-demm fl-inċidenti kollha ta' traffiku fejn ikun hemm korriment u ġbir aħjar ta' dejta dwar is-sewqan taħt l-effett tal-alkoħol. Korrimenti gravi u mwiet minn inċidenti ta' traffiku f'Malta ma juru l-ebda sinjali ta' tnaqqis minkejja impenn fl-istrateġija ta' sigurtà tat-toroq għas-snin 2014-2024 biex l-imwiet sal-2024 jonqsu bin-nofs u l-korrimenti jonqsu b'terz. Malta kienet l-uniku pajjiż tal-Unjoni Ewropea li rrapporta żieda fl-imwiet fit-toroq bejn l-2010 u l-2017. Fil-waqt l-informazzjoni aktar riċenti maħruġa mill-Kummissjoni Ewropea uriet li fil-waqt li l-imwiet fit-toroq tal-Unjoni Ewropea naqsu b'medja ta' 23% matul l-aħħar 10 snin, Malta u l-Olanda biss irreġistraw żieda fl-imwiet fit-toroq tagħhom fl-2019. Doctors for Road Safety saħħu li ser jkomplu jsegwu mill-qrib din il-kwistjoni fil-waqt li se ssir reviżjoni tal-proposti skont kif meħtieġ.